Bħala poplu Ewropew, il-poplu Malti Wawċi pretendi li jgħix f'demokrazija ta' vera fejn is-saltan il-liġi u l-ġustizzja u fejn in-normalità verament tiġi restawrata. Iddikjara dan l-ex kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil fl-aħħar diskors tiegħu bħala membru parlamentari f'Malta. Dan hekk kif fil-jiem li ġejjin jieħu l-kariga prestiġjuża ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Popolari Ewropew. Min kemm ilha nqatlet Daphne Caruana Galizia, id-demokrazija f'pajjiżna ħadet daqqa mortali u m'għadniex ngħixu f'demokrazija ta' veru, imma f'demokrazija ta' parsi. Id-demokrazija f'pajjiżna, Sur President, illum tinsab f'koma, anzi fuq life support. U nota kif bil-Gvern Laburista l-pilastri tad-demokrazija tfarku b'Keith Kembri li għadu mhux arrestat, Joseph Muscat li ma ġiex interrogat, Konrad Mizzi li għadu ma tressaqx il-qorti u Chris Cardona li jinkixef il-numru tiegħu kien l-uniku fuq mobile mor mill-baħar u ma ġara xejn. Inutli l-Prim Ministru jgħidilna illi sirna normali jekk għadu qiegħed jagħti ken lil Keith Kembri, lil Konrad Mizzi u lil Joseph Muscat li għal dawn is-snin kollha iddefendihom u tom impunità sħiħa. Waqt li nnota li l-korruzzjoni nawret lil Kastilja minn ġewwa, Simon Busuttil wissa lill gvern li jekk mhux se jaqta' l-kanċer tal-korruzzjoni, il-pajjiż u l-poplu Malti se jerġa' jiġrilu bħal maġralu taħt Joseph Muscat. Insista wkoll li l-Parlament mhux jaqdi l-funzjoni tiegħu b'membri mixtrija pagi ta' eluf minn positions of trust u l-qorti iffurmata minn ġudikatura li mhux tiffunzjona kif wieħed jistenna f'demokrazija. Mingħajr ġustizzja ma jistax ikollna għaqda. Jekk mhux se nuru li aħna kapaċi nwettqu ġustizzja fuq il-qtil l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, allura mhux ser nibdew. Jekk mhux ser nuru li bħala pajjiż aħna kapaċi illi nieħdu passi fuq il-korruzzjoni ta' Joseph Muscat, Konrad Mizzi, Keith Kembri, iva fuq l-ola nies ta' poter u nresquhom il-qorti għall-ġustizzja, allura ħadd mhux se jħoddna bis-serjetà. Pilastru ieħor li nawwar il-Gvern u għall-midja b'Simon Busuttil jistaqsi kif il-midja tista' tkun pilastru tad-demokrazija jekk ġurnalista investigattiva nqatlet biex jagħtu l-korruzzjoni. Jekk il-pilastri tad-demokrazija qed jotru u jċedu, allura mhux tab xejn li d-demokrazija tinstab fl-istat illi le Prim Ministru maħniex f'pajjiż normali. Illum m'għandniex demokrazija ta' veru, anzi għandna kriżi politika, jekk irridu nkunu onesti, kriżi kostituzzjonali u kriżi istituzzjonali. U l-appell tiegħi hu li l-kol nagħtu semna biex nerġgħu ikollna demokrazija ta' veru. Meta kienet jitkellem dwar is-sodisfazzjon personali li l-karriera tiegħu offritlu, Simon Busuttil semma b'mod speċjali il-ġlieda favur id-demokrazija. Grazzi lid-deputati kollha illi ħadmu miegħi miż-żewġ naħat tal-Kamra, imma ovvjament mod partikolari lid-deputati tal-Oppożizzjoni, inkluż il-kap tal-Oppożizzjoni, għaliex hawnhekk mhux żewġ fazzjonijiet hawn fuq din in-naħa tal-Kamra, hawnhekk hawn fazzjoni waħda, fazzjoni kontra l-korruzzjoni u fazzjoni favur ġustizzja għal Daphne. F'diskors li ddedikah lil Daphne Caruana Galizia, Simon Busuttil esprima x-xewqa li l-Parlament Malti wkoll jagħmel bħall Parlament Ewropew u jiddedika sala għal ġurnalista assassinata.